Ilu miftuħu jopera mis-snin design, dejjem tħallaf fl-istess stat, imma issa b'investiment ta' €1,200,000 l-istazzjon 3 fix-Xemxija li jintuża 24 sija kuljum is-sena kollha ġie rinnovat u attrezzat bl-aħjar mod. L-istazzjon infetaħ fl-1996 u mbagħad ingħata lill-Protezzjoni Ċivili fl-1999. Minn dak iż-żmien law kien hemm bżonn isir investiment biex ikonna uffiċini u kwartieri bl-aħħar teknoloġija li tirrifletti għal dażminijiet. Mal-quarters irranġajna anka il-garaġġ u biddilna l-bibien tal-garaġġ li huma iktar effiċjenti biex aħna nkunu nistgħu nagħtu s-servizz iktar malajr lill-poplu Malti Wawċi. Il-proġett ra li l-ħaddiema tad-dipartiment jaħdmu f'ambjent adekwat biex waqt li jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema preżenti iħajjar ukoll aktar persuni li jażlu li jservu lil Malta f'din il-karriera. F'dan l-investiment fl-istazzjon tax-Xemxija, il-firefighters nisa issa jistgħu joperaw minn hawnhekk ukoll, kif ukoll il-firefighters meta jħorġu lura fuq nirien jistgħu jiddekontaminaw ruħhom aħjar, kif ukoll għandhom ambjent iktar seren minn fejn jistgħu joħorġu biex isalvaw u jipproteġu. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri irrefera għal dan l-investiment bħala xhieda tal-bidla li qed twettaq il-Gvern fil-korpi dixxiplinati kollha filwaqt li ta' eżempji ta' investimenti oħra li saru f'dan id-dipartiment fosthom dak ta' ilbies protettiv ġdid, fire suits u immersion suits, li huma aktar siguri għal ħaddiema u 35% ħfef. Semma wkoll it-tisħiħ tal-infrastruttura tal-protezzjoni ċivili fosthom l-estensjoni tal-istazzjon marittimu filwaqt li għaddej ix-xogħol għal stazzjon ġdid fil-Furjana u ieħor f'Baħar iċ-Ċaq. Qal li d-dipartiment ser iżżid il-vetturi speċjalizzati sabiex jikkontrollaw nirien industrijali, domestiċi u dawk ħażmat. Tkellim dwar il-proġett ta' 40 sistema ta' kameras tas-sigurtà fuq il-vetturi tat-tifi tan-nar illi qal wasal fil-fażijiet finali. B'hekk, il-Kamra tal-Kontroll u uffiċjali tad-Dipartiment ser ikollhom viżjoni fuq l-inċident u jkunu jistgħu jiddeċidu aħjar fuq l-għajnuna neċessarja.